Il-kap nazzjonalista Bernard Grech sejjaħ lil Jason Azzopardi bħala riżorsa għal pajjiż u għal Partit Nazzjonalista. Grech li kien tpoġġa kap propju bl-appoġġ sieħ ta' Jason Azzopardi tant li kien dan li ħeġġu għal pożizzjoni u kollox kien beda mill-laqgħa f'kafetterija f'Taslima. Azzopardi kien għamilha il-missjoni tiegħu li qaċċat lil Adrian Delija minn kap waqt li l-istess Delija kien jiddikjara pubblikament li Jason Azzopardi u vvizzjat jikdeb u jgħid il-falz. Jason Azzopardi huwa persuna li jikdeb, li jgħid il-falz, illi jiffabbrika l-affarijiet fuq in-nies. Naturalment mhux qiegħataw biex Importax ismani u jekk irid. Ismani, Jason Azzopardi ħafna drabi qed laħemel il-lebelli lin-nies, ma jagħmelhomx. Jason Azzopardi ħafna drabi weġġa lin-nies. Iżda għal Bernard Grech, Jason Azzopardi u riżorsa importanti u iddikjara dan waqt li kien qed jiġi intervistat mis-sit La Vie Malta fl-aħħar jiem. Jien naħseb li huwa riżorsa għal pajjiż. Jason Azzopardi kien deputat, kien ministru tal-Gvern Nazzjonalista wkoll. Kien riżorsa u asset għal pajjiż u għal partit. U naħseb li għadu riżorsa għal pajjiż. Grech fisser li Azzopardi bħala riżorsa wara li l-istess avukat tal-Aqda Repubblika għajja lil Carol Aquilina Wenker u qallu li tajjeb biss biex jirkeb fuq ħaddieħor, aġġettiv marbut mar-rikba b'xejn li qalaw ukoll Bernard Grech li mbagħad biex bħal speċi ipaċi kollox faħħar lil Carol Aquilina, deputat ieħor li flimkien ma' Beppe Frekadami jordnalu x'għandu jagħmel il-kap. Carol li huwa asset ukoll u asset kbir ta' Partit Nazzjonalista u wieħed mill-persuni li jiena nsib ħafna meta jkolli bżonn. Wara li faħħar lil Carol Aquilina imbagħad Bernard Grech beżaqa li Aquilina kien urtat bit-tajjira li qala mingħand Jason Azzopardi. Ovvjament, mhux kontentu b'dak it-diskors, mhux ovvja.